Fil-qorti bdiet tinstema l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ ta' Roddy Williams li jinsab mixli bl-attentat ta' qtil ta' martu Natalie Williams wara li allegatament żamma maqfula f'kamra fil-blat fil-Karkara għal 3 ijiem sħaħ bla ikel u xorb u fidla mċappa. Il-każ seħħ fl-aħħar tax-xahar li għadda. Fil-qorti ngħad li l-mara bidlet il-verżjoni tal-istqarrija tagħha għax kienet qed tibża minn żewġha u għax ma riditx problemi mal-ġustizzja. L-avukat Richard Sladin li tqabbad mill-qorti biex jieħu x-xhieda ta' Williams xiet li fl-ewwel verżjoni tagħha hija qalet li ġiet imġiegħla minn żewġha tmur il-Kalkara. Il-mara qalet li kienet sfurzata minn żewġha biex tidħol fil-karozza tiegħu għax allegatament beda jeddida li joqtol lill-ulieda u lill-missiera. Madankollu fit-tieni verżjoni li tat fuq talba tagħha stess ingħad li kienet hi li talbet li tiltaqa' mal-akkużat wara li ċemplit lu marret miegħu il-Kalkara bil-volontà tagħha. Hawnhekk l-akkużat li Khan fil-qorti beda jaqbel max-xhieda u qal li apparti li saru att ta' telefonati għaddew ukoll xi messaġġi bil-mowbajl. L-avukat Franco De Bono li qed jidher għall-akkużat qal li l-vittma gidbet għax fi kliemu il-verżjoni nbidlet kompletament. Madankollu il-mara sostniet li kienet ser tibdel partijiet mill-verżjonijiet tagħha għax kienet imbeżża minn Williams. Fix-xhieda tagħha quddiem l-espert tal-qorti Williams ċaħdet l-allegazzjoni lill-eks raġel tagħha niżżilha fl-ilma qabel ma ħadha fil-kamra li tagħmel parti mill-fortifikazzjonijiet antiki fil-Kalkara. Fil-qorti ntqal ukoll li l-mara għamlet 3 ijiem sħaħ bla ikel u xorb, dan minn barra li l-akkużat ħadilha kollox minn fuqha, inkluż il-mowbajl. Fis-seduta ta' tnejn xedet ukoll il-ginekologu Joanne Arrigo li eżaminat lil Williams wara li ġie allegat li l-mara ġiet stuprata 4 darbit minn żewġha kemm damet maqfula fil-Kalkara. Hija sostniet li Williams inżammet ostaġġ għal 3 ijiem sħaħ. Qalet li minkejja li l-vittma rrifjutatu l-eks raġel baqa' jinsisti li jkollu x'jaqsam magħha għax skontu kellu dritt tas-sess minħabba li kienet għadha titqies bħala martu anke jekk kienu qed jisseparaw. Ingħad li meta hija baqgħet tirrifjutah għeddida li jekk ma taċċettax kien se jpattilha. Mill-qorti ħareġ ukoll li r-raġel kellu x'jaqsam magħha darbtejn dakinhar li ħadha l-Kalkara u darbtejn oħra fil-jiem ta' wara. Jidher ukoll li f'dawn il-jiem huwa weddida b'xi oġġett ta' ħġieġ. Dr. Arrigo qalet li meta eżaminat lil Williams hija ma sabet l-ebda traċċi ta' vjolenza u anqas sess sfurzat. Madankollu poġġiet dan f'kuntest li Williams għandha l fuq minn 40 sena u kellha żewġ titfal. Xed ukoll il-perit Mario Kassar li ddeskriva l-post bħala wieħed diffiċli biex tidħol fih u mudla mal-aħħar. Fit-tmiem tas-seduta l-qorti ordnat lil Heritage Malta biex tippreżenta l-pjanti tal-fortifikazzjonijiet. Id-deċiżjoni dwar il-ħelsien mill-arrest se tingħata wara li tinstema' x-xhieda tal-vittma. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Josrik Mifsud u Paula Ċantar.